See Malta ħajkun qed jikkonsisti servizz għat-turisti, alright, bbażata bażikament fuq it-turisti, fejn daw it-turisti jistgħu jixtru l-pass tagħna u għandhom diversi passi li jistgħu jixtru 24, 48 hours, 2 full day, 4 day, 6 day cards, fejn ħajkollhom kollox inkluż, ħajkollhom il-boats fejn jistgħu jiduru mal-ħaber u jistgħu jifqu u jitilgħu fuq il-ħabi, jistgħu jużaw l-open top buses, jistgħu jmorru sa Kemuna, jistgħu jitlu fis-siti kollha ta' Heritage Malta, jistgħu jitlu fuq mużewijiet oħrajn bħall-Esplora, bħall-Aquarium u hekk. Jiġifieri huwa xi ħaġa li t-turist jista' jippjana l-ġurnata u mhux aħna nkunu qed nippjanaw il-ġurnata tagħhom kif qegħdin nagħmluha illum il-ġurnata. Jiġifieri awtomatikament it-turist meta jasal Malta jista' jippjana fejn hu jixtieq jimur, jekk irid imur jara s-siti, jekk irid jimur jara Kemuna għal jom sija, ġifieri m'għandekx għalfejn tmur Kemuna tagħmel ġurnata sieħa hemmhekk, illum il-ġurnata tista' tmur hemmhekk bil-familja sija u terġa' tiġi lura u tmur x'imkien ieħor. Ġifieri it's a complete holistic and flexible service li huwa bbażat fuq it-turisti.